L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ingħata ġob ġdid fid-dar ċentrali mill-kap attwali Alex Borch u ngħata rwol ta' editur politiku mal-Midja Nazzjonalista il-Media Link, anke jekk din diġà għandha problemi ta' dejn akkumulattiv. Dan jikkonferma b'mod ċar ukoll li Piccinino baqa' jirċievi paga mill-istamperija anke wara li spiċċa mill-pożizzjoni ta' segretarju ġenerali u floku kien daħal Charles Bonello. Ftit jiem wara l-preżentazzjoni tal-budget tas-sena d-dieħla, Piccinino kien ilmenta f'isem il-Partit Nazzjonalista quddiem l-Awtorità tax-Xandir għax ma rridx li l-Gvern u l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana jispjega l-miżuri mmirati għall poplu fuq ix-Xandir Nazzjonali. One News hu informat li Piccinino li hu kandidat approvat nazzjonalista għall-elezzjoni li jmiss kien ukoll ħareġ u għal Alex Borch fit-tilliqa tiegħu għall-kariga ta' kap bejnu u Adrian Delija. Kif għamlu fil-maġġoranza nies qrib l-ex-kap Bernard Grech li taw l-appoġġ tagħhom lil Borch dak iż-żmien, issa żemmew post fid-Dar Ċentrali u fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.